fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum sejrin nagħmlu l-anniversarju tat-twaqqif tad-Djoċesi ta' Għawdex. Li l-Djoċesi ta' Għawdex ġiet imwaqfa mill-Papa Pio IX fis-16 ta' Settembru 1864, jiġifieri mal-159 sena ilu Għawdex inqata mid-Djoċesi ta' Malta. U allura propju importanti li nfakru dan l-anniversarju, nroddu ħajr lil Mulej għat-tieba kbira li wera magħna u għalkemm grazzi li jogħġbu jxerred fuqna waqt li fadaħ sieħa mal-Papa u anke mal-Isqof tagħna, nitolbuh il-Mulej Ġesu sabiex ikompli iżomm sħiħa l-fidi tagħna fi Kristu. Għalhekk ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-mistera qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti Mgħallem tajjeb tagħna Mulej ħniena. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewbiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Nroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missi li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqat talb tagħna. Int li qiegħed fil-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu il-Quddisja b'suffraġġju tal-mejjed Louis Borch. O Alla, aħna nistqarru li kull ma għandna u kull ma aħna huwa nieżel minn għandek li inti l-Missier ta' kulotja. Għallimna niżuk ħajr li t-tieba tiegħek bla qies għal ġid kollu li inti tagħtina u nitolbuk b'qalbna kollha u bruħna kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Għażiż, din hija kelma ta' min jemmina u jilqaħħa għal kollox li Kristu Ġesu ġie fid-dinja biex isalva il-midinbin u fosthom lili l-ewwel wieħed. Iżda jien minħabba fek sibt il-ħniena biex bija bħala l-ewwel wieħed Kristu Ġesu juri s-sabar kollu tiegħu b'eżempju għal dawk li kienu għad iridu jemmnu fih biex ikollhom il-ħajja ta' dejjem. Lis-Sultan ta' dejjem li ma jmutx u li ma jidirx, lill-Alla waħdu ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien, ikun isem il-Mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Ikun isem il-Mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Faħru qad-dejja tal-Mulej, faħru isem il-Mulej. Ikun isem il-Mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Flimkien, ikun isem il-Mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Min tluħ ix-xemsa nżula ikun infaħħar isem il-Mulej. Oli fuq il-ġnus kollha il-Mulej, ola mismewiet u sebħu flimkien. Ikun isem il-Mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Minu bħal Mulej Alla tagħna li qiegħed fil-oli u li jħares l-isfel lejn ismewiet u l-art u li jkajjem mit-trapp li msejken u jerfa mill-miżbla lil fqajjar flimkien.
ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Jekk joġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jekk xi ħadd toħobbni iħares kemm tgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal id-dixxipli tiegħu: m'hemmx siġra tajba li tagħmel frott ħażin, kif anqas m'hemm siġra ħażina li tagħmel frott tajjeb. Kull siġra mill-frott tagħha tingħaraf. Ħadd ma jiġbor tin mix-xewk, anqas l-għeneb mill-għollieq. Il-bnidem tajjeb mit-teżor tajjeb ta' qalbu joħroġ it-tajjeb, u l-bnidem il-ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ il-ħażin, għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. Għaliex issejħuli mulej mulej u imbagħad ma tagħmlux dak li ngħid jien. Kull min jiġi għandi jisma' kliemi u jagħmel dak li qed ngħid jien, ħa ngħidilkom lil min jixbaħ. Jixbaħ lil wieħed li rid jibni dar, ħaffer fil-fond sa ma sab il-blat u fuq qiegħed is-sisien. Imbagħad għamlet ix-xita bil-qliel, il-witt niżel b'qawwa kbira għal fuq dik id-dar, imma ma setax iħeżżiżha għax kienet mibnija tajjeb. Iżda min jisma' kliem ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien, jixbaħ lil wieħed li jkun bena daru fuq il-art mingħajr ma qiegħed is-sisien. Il-witt niżel b'qawwa kbira għal fuqha u minnu fih iġġarfet u saret ħerba kbira minn dik id-dar. Il-kelma tal-mulej. Bil-qeda nagħmlu ħsieb qasir. Mela eżis, f'din is-silta li għadna kif rajna, Ġesu jirrappreżenta kontrast qawwi bejn żewġ siġar tal-frott. Waħda hija siġra tajba u allura tagħmel frott tajjeb, u l-oħra siġra ħażina tagħmel frott ħażin. Issa f'dan il-kontrast b'dawn it-tixbiħat Ġesu kien qiegħed ifisser u jippreżentanna għażla fil-ħajja tagħna biex naraw ftit kif qegħdin ngħixu ħajjitna u x'tip ta' frott qed nagħtu u x'imġiba qiegħda tmexxina fil-mixja tagħna lejn il-mulej. Allura eżis u għalhekk li Ġesu f'din is-silta ikompli jwissina li mhux biżżejjed insejħu l-isem tiegħu imbagħad ngħixu kif jaqbel lilna il-bot minnu, u allura kull ġurnata għalhekk hija sfida kbira għalina għalfejn biex f'dak li ngħidu u nagħmluh dejjem fi qbil ma' dak li jitlob minna l-mulej. Imbagħad inkunu tassew nistgħu ngħidu li qegħdin nagħmlu frott tajjeb minn siġra tajba. Allora x'ser nitolbuh il Ġesu dalgħodu ngħidulu hekk mulej Ġesu, fakkarni għax jista' jkun li forsi ninsew. Mulej Ġesu fakkarni li jekk ma nibqax miegħek ma nistax nagħmel frott. Bil-wieqfa. Alla jingħata lilna fi Kristu Ġesu sabiex jgħallimna nkunu perfetti fl-imħabba u nresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna filwaqt li b'fiduċja kbira ngħidulu qaddes il-poplu tiegħek mulej. Qaddes il-poplu tiegħek mulej. Sabiex il-Kniesja tħares bil-fedeltà
it-teżor tal-kelma rivelata nitolbu. Qaddes il-poplu tiegħek mulej sabiex li nsara impenjati fil-politika ixerdu il-fwieħa ħelwa ta' Kristu fost ħuthom il-bnedmin nitolbu. Qaddes il-poplu tiegħek mulej sabiex dawk li huma żaru dajfa ma jiskandalizzawx ruhom u jitfixklu minħabba fl-imġiba ħażina tal-oħrajn nitolbu. Qaddes il-poplu tiegħek mulej sabiex is-sem tagħna f'din l-Ewkaristija jissarraf ħajja ġdida għal bini tal-komunità nitolbu. Qaddes il-poplu tiegħek mulej. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Mulej, ilqa nitolbuk it-talb li qegħdin nagħmlulek u għamel li nkun noġbuk f'dak kollu li naħsbu, ngħidu u nagħmlu bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej minn ġeniti, rid-dub tiegħi. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju li nasir innofrulek biex jinfaħruk u niżuk ħajr għall-grazzi li tajtna. Għamel li kull ma tajtna bla ma jistħoqilna ninkdew bih għall-glorja ta' ismek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżugħ ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kien roddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissiebu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola tas-smewbiet. Min ġej f'isem il-mulej u sanna fl-ola tas-smewbiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi, walla tiegħi jiena nħobbok. U nagrok. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġrad dil-ħajr tal-id-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, walla tiegħi, jiena nħobbok u nażrak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej u l-mulej. Waqam min bej l-imwita xu l-mulej, kull il-koppa temil, kull il-sin jistqar, Ġesu hu il-mulej. Għalek, aħna namlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontan nitolbu billi l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqoftan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Louis Borx li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huwa bil-magħmudija mitfibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieli tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna da kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw
Elena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewtijek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u id-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażeb. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix idħol ta' distaf tiegħek. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħallsni għall-ħajja ta' dejjem.
Gloria lil-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lil-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lil-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazie, Signor Alla. Nitolbu. O Alla, offrejnilek b'rat ta' ħajr is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna li kien għalina għajn ta' ferħ u li inti għamiltunna ikel spiritwali biex jimna l-ruħ tagħna bil-qawwa. Għamil li aħna inwettqu dawna id-doni tal-ferħ u l-qawwa li tajtna biex inservuk dejjem iżjed minn qalbna u jkun jistgħinna l-ġid ieħor minn għandek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija tal-Alla u tal-Bnedm, nannula li żbaħar bil-fer taqlub safin. Riyam ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna